Il-kultura hija essenzjali biex il-persuna tiżviluppa fi sħiħ u dan joħroġ aktar biċ-ċar meta wieħed jara l-passjoni fil-bliet u l-irħula tagħna fejn il-festi jibqgħu jkunu parti mit-tradizzjonijiet tagħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel f'diversi każini fl-Imqabba, hekk kif dan ir-raħal fit-tmiem il-ġimgħa kienet iċċelebrata l-festa iddedikata lil Madonna tal-Ġilju. Bernard Grech żar il-każin tal-klabb tal-futbol, iż-żewġ każini tal-banet u anke l-każini politiċi. Hemm faħħar sem il-mijiet ta' volontiri li ta' kuljum jaraw li l-qdiet soċjali li huma membri tagħhom ikunu aktar parteċipi fil-ħajja tal-imqabbin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista raw ukoll ix-xogħol li dawn l-qdiet iwettqu biex il-festi jibqgħu ħajjin minkejja l-isfidi li dawn kollha affaċċjaw fl-aħħar xhur kawżat tal-pandemija. Dan anke meta din is-sena qed ikunu organizzati biss iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi fil-knejjes. Fit-tmiem iż-żjarat fil-każini, Bernard Grech, akkumpanjat minn martu Anne-Marie, deputati u kandidati kif ukoll kunsilieri lokali u membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista, segwa wkoll spettaklu tan-nar li l-imqabbin tant huma magħrufin għalih fil-festi lokali.